ħafna ma nkellimkom, ġifieri għandi ħafna x'ngħidilkom. Naljena naqra bħadd palissa. Bażbit timer ready. Sbieħ ħafna. Jiena talbuni li jridu jaraw kif fuq YouTube billi. Kelli il-review dal-għodu mal-manager. Natali, everyone. Oh my god, so good. Ngħidlek li hawnhekk kell. Cut. Hello! Back to vlogging. Għadnirit nerġa' nidra. Hello nis. Illum 16 naħseb m'għandix żomm. 17 ta' Jannar il-ġimgħa. So work from home day. Bħalissa 11 nofs. U bdejt nivlogja issa. U llum vera qabad niġuħ kmieni. So ħanagħmel naqra snack/lunch. Imma hello! Welcome back! Nerġa' nixel. Intom probably diġà rajtuni fl-ewwel vlog li tfajt tas-sena, però jiena din hija l-ewwel darba li qed nivlogja dis-sena. So għalija, hello, welcome back. Welcome back għalija għall-inqas. Il-video li tfajt l-ewwel ħed tas-sena mill-vlog, boom, lesta toast. Vera ntlaqa tajjeb minn ħafna nies. So vera thank you tal-feedback u tal-reazzjoni ta'kom tal-video. Ħafna ħadtu gost tarawni Malta. Jiena wkoll ħadd gost Malta għax ma tantx għalaqtu sew dak il-vlog, imma kienu vera 2 weeks rilassanti. Plus it was nice also to catch up mal-ħbib mal-familja u d-darba vera provide nqatta ħafna iktar ħin mal-familja u infatti il-ġranet li ma vlogjajtx probably għax kienu mal-familja u I just wanted to soak it all up, speċjalment meta kont ma' nanniet. Ħanara fejn ħanpoġġikom. Id-dilemma tas-soltu. Insomma, il-light lunch tiegħi llum ħajkun literalment biċċa toast bil-cottage cheese u nofs dattun ta' żejt għax ma naħsibx li ħajgħod kollu. Okay, naħseb hekk aħjar għamilt il-wide angle lens. Mela, ma nafx fuq ix-irrid nabdejt jagħkom, to be honest. Għaddew prattikament ġimgħatej mill-sena issa diġà. So lura rutina, lura għax-xogħol u bħalissa x-xogħol kont daqsxejn biżi dal-ewwel ġimgħatej tipo sek biex tirranka għas-sena l-ġdida u you catch up it-tasks ta' tipo ta' qabel il-holidays. Meta wasalna hekk ukoll kellna ħafna x'nagħmlu għaliex ridna natfux qabel ma tlaqna Malta ma lħaqniex naddafna kull imkien. Kont qed nrid naħsel il-lożor tal-Christmas dak it-tip. So kont super busy u ma tantx kelli ċans nivlogja. U apparti minn hekk wara li edizzjajt u tfajt il-video ta' Malta, ris nibdejt ngħid illa-llum. So filli qed nedittja vlog vera ma' ħafna nies differenti u l-vlog vera kien fun u issa back to just nivlogja jiena, eżin taraw li biss u forsi li Daniel meta jkollu aptit u bdejt ngħid forsi l-ħajja Malta dawk il-ġimgħatej kienet ħafna iktar interessanti minn issa, iżni qas kont nafx ħanaqbad nivlogja. Apparti li xtaqt niddedika naqra ħin biex nerġa' niġi lura rutina bi ftit distractions għax f'Diċembru persi kont qed nivlogja kuljum. Everything was all over the place u kont naqra overwhelmed. Meħessa, taking things slow, jiena personalment Jannar vera jirrobni, naf li ħafna nies jgħidu Jannar ta' dwejja, like a drag zone. Ma jiena I just love kif tgħid a fresh month, a fresh year, tipo to get back into routine. Nħossni li s'issa it's going well. Last week ukoll bdejt nitrenja nerġa'. F'Diċembru ma tantx trenjajt, tipo meta kont Malta ma kontx qed nagħmel eżerċizzju, ma kontx qed nikol sew u mort niġri darba, il-bieraħ qed fuq l-Instagram story, mort niġri darba kien Sunday ta' qabel il-New Year u ma ġibtx running shoes jimmiej Malta. U żajt running shoes antik li kelli d-dar u weġġajt siqi. Siqi xellugija jinqara flat-footed u weġġajt l-arċ u domt ħafna biex għaddili. So last week ma ġrejtx, so ħadd 2 weeks break mill-ġiri. Kemm jiena tuba dejjem ninsa niftaħ di. Ma this week issa rġajt dejt niġri, last week irna xil nagħmel 4 days training out of the 5 planned, vera kont kontenta. Illum rest day għaliex illum għandi l-aħħar tutorial jekk kont taru l-vlog sejf Diċembru tafu li nagħti tutorials Università ta' Malta u llum l-aħħar wieħed tas-semester għax il-ġimgħa d-dieħla għandhom l-eżamijiet. So għandna l-aħħar tutorial last week ukoll kelli 2 flok wieħed, so I was even busier biex nipprepara hekk. So ħanibda nivlogja llum
Għaliex suppost dal-weekend ħajkun naqra iktar fun għax last week vera kien weekend boring. Għamilt weekend neditja. Ma nafx fej ħajmur dal-vlog jew meta ħanitfgħu to be honest. Minajs ħanikol u nkompli xogħol. Għax irrid immur nixtru wkoll għax da tispiċċalna toilet paper. U biex nurikom jekk taħsbu li ndejjem niekol affarijiet fancy dan huwa l-lunch tiegħi tal-lum. Very appetizing. I mean, jiena jogħġobni naraħ tajjeb imma dejjem itjeb xi platta ġin ta' fent. Hamur. La ċawta. Okay, tlaqna. So, palissa l-4 u xi ħaġa l-4 u 10 u tfejt ix-xogħol propri kont qed nistenna messaġġ reply u ma batlix u qed tista' fil-każ naraħ wara għax inkella kien ħajsir lil ħin għaliex inqas minn oħra tutorial u rrid immur nixtri action għax kifet l-ewwel fil-bidu meta bdejt il-vlog. Irrid immur nixtri toilet paper għax ħajspiċċa u spiċċa wkoll il-liquid detergent l-allura t-temp għaw ħafna mist ilna jumej ħafna mist. Also jekk għandkom kurzita fuq it-temp bħalissa l-Olanda ħafna kesħa. To be honest, jiena jannar sena l-oħra niftakru kien daqsxejn kesħa, pero meta ġejna għawak l-ewwel darba kien qisu 8 degrees ta' kien li wasalna li mhux hekk gravi u bad wara ġimgħa ġifieri mista tiżero. Immissilna 2 weeks, temperatura dejjem around 0 llum 2. Anzi talat ftit għax dil-ġimgħa kienet anke -5 filgħodu, kont qed insuq ir-rota f'-5 u kont ħammut u l-ġimgħa l-oħra wkoll għamel daqsxejn żgħira snow. Issa nitfa' xi ritratti hawnhekk. Mhux li ġifieri żammet ngħidilkom wara xi sigħen jew satejn ħal kollu għax m'għamilx daqshekk u ma niżlix daqshekk it-temperatura li jżomm. U speaking fuq ir-rota, naħseb ħanibda nfittex xorta ġdida għax reġgħet inqalat lil katina u din naħseb ir-rabba darba ġrat li issa bdiet bil-problemi mis-sajf u anke għandi l-break ta' wara mhux tajjeb u ma nafx ġrala r-rota jset nħossa wisq ibsa biex issuqa jekk hawn min jifhem fir-roti please jgħiduli x'nista' nagħmilha. Anyways, il-porzjoni tal-vlog clearly ħatkun tiegħi imparla ħafna. Sorry, imma illi ħafna ma nkellimkom, ġifieri għandi ħafna x'ngħidilkom. Okay, made it to action. Diġà bdew joħorġu l-affarijiet tal-Valentine's ara. I mean, ma jafx x'inhu action. Immaġinaw jisu tal-lira Malta imma Olandiż il-lukomoni so. Din mhix is-section li titgħaddi minnha wara l-miriete. Da toilet paper of choice tagħna jekk interessati. Wasalt id-dar u actually 8 minuti oħra nibda it-tutorial. Realizzajt li qatt murejtkom l-stand-up desk tiegħi. Titla. Basikament tutorials sirt nagħmelhom bl-stand-up desk għax kienet qed taqbiżli nagħmel ġurnata bil-qiegħda u apparti meta nagħti tutorials nieħin kollu hunched over niktab fuq l-iPad qed niċċarġja l-pen bħalissa. L-aħħar tutorial tlaqna ħanibdew u actually fl-erba' rċevejt notification li daħal xi ħadd fit-tutorial. U ħadd qatax qed madonna għadhom mhux il-5 u bażikament naħseb ħawdu u daħlu qabel. Anyways, ikkellimkom wara. Tutorial dan l-aħħar tutorial tas-semester. Għandi naqra relief to be honest għax għalkemm nkun kost nagħti tutorials not gonna lie nkun naqra ansjuża qabel kull wieħed għax nibża li ngħid xi ħaġa li mhix tajba jew hekk ingelfixhom iktar jew naqaċċajt imma it went well. Kellu ħafna mistoqsijiet ovvjament għax next week l-eżami. Issa wasal il-ħin biex nibda nsajjer. Nixtieq ngħid li ħana nagħmel chicken u nimmarinajjen imma kien hemm daw bid-discount fuq għand Albert Heijn xi ġimgħa ilu meta ġejna Malta xtrajthom u qed ħanippruvawhom kull ma jridu 40 minuta fil-forn. Ukoll ħanagħmel naqra karozzi u patata roasted
u għaw xi mushrooms ukoll ħanamilhom fuq it-taġen. Anyways, ħanibda nqatta l-patata u hekk xi li għandi video x'nara għandi vlog sewsana. Kont semmejta fi vlogmas tafad video ġdid ta' Ruma u twil xi 40 minuta, so għandi naqra kumpanija għal waqt li nsajjar. So ħanitfalilu u llum actually wkoll ħareġ id-documentary ta' Molly May u rrid naraħ throughout this week għax hemm xi 3 episodes u ħarġet ukoll diska Megan May Maltija Love Me li oh my god kemm sabiħa. Naħseb smajta xi 10 darbit wara xulxin illum. Vera sabiħa. Anyways, aħjar nibda xinkella nkompli ġedden. Daniel komplejnja jaqret. Għaxa tidhum li kell. Sawza kemm isir biex naljena naqra bħat pal-izzar. Ħanilaf lova. Di kwarto, ma nafx ġiliet fil-kombija. So, di loba kwarto. Isa connect 4 imma minn flok bil-patterns tal-blocks. So kemm hawn 16 għaw 16 tip ta' differenti ta' blok u tittaqat 4 in a row karatteristika differenti l-istess. So eżempju jew ikunu kollha kaxxa minn fuq, jew ikunu kollha tondi, jew ikunu kollha twal, jew kollha l-istess kulur, jew kollha bit-toqba naħseb daqshekk bis-sem. Mela, u kif tintlab? Tlab ma dekk. Kif tintlab, jiena nagħti waħda lil Daniel biex jitfaħħa anywhere fuq il-board. Mbagħad Daniel jagħti waħda lili u jitfaħħa anywhere. Iżda l-oġġettiv hu li tipprova taqgħod pattern għalik, imma ma tħallix il-persuna l-oħra taqgħod pattern. Pattern waħda? Ejja bil-ħaq, dejjem ninsa. Ijat naqarasti jgħin. Daniel dejjem dum sekru għak li jmot. Suppost bit-timer ready. Għax ma nix nitlebu. Ejja. Tini ċans. Ta' please. Nizil post bit-timer dil-logħba. Testa tar-rendi. Lift. Dewit. Dejjaqta. Xraba. U l-ewwel logħba li ġiet vlogjata tlift. Dinner is ready. Mela, patata u karotti, il-mushrooms li vera ġew tajbin il-mushrooms, u daw il-chicken. Għax ma doqdom xinu nikol. Thank you. Veru xej speċjali jellum il-vini. Di xej tal-esta, imma t-bifer daw jina miltom. Il-mushrooms vera tajbin. Da doqdom sabbin. Tajbin ġew. Ix vera. Ma nżaw xej speċjali ta' dawk. Sejna għamil fetta mushrooms. Jien vera nabbu l-mushrooms. Tafx għandi aptit, pizza fungi. Kum li ma nħu pizza. Taf li ma nħu pizza. Zmin. Malta għadi. Jien ma ħax Malta pizza. Tibu qasma ta' morna l-Italja ma ħad pizza kont. Interment naħseb xi 3 xhur li ma nħu pizza. Nkomplu niklu. Bonġu l-lum ġurnata differenti s-sibt. Il-bira wara li kell ma komplejx vlog jiex mbatt rajna film, rajna Shutter Island u vera kien twil. Kien xi sa'tej 20 naħseb. Rajna id-dar iżin m'morniex is-sinema għaliex darbi kien biex ħammorru s-sinema għaliex m'hemmx films interessanti li naraw. Għalissa d-9:30 u wkoll illum suppost kelli nqum kmieni biex neditja u bqajt triqda qomt fid-9 eskort vera kelli nas. Irqadna kważi xi nofs il-lejl. Issa ħanagħmel breakfast, ħanagħmel porridge b'ċokolata, eżem bil-protein powder, ċokolata u banana, ħanagħmel għalija u għal-Daniel. Mela, this is the final product. Mhux li jidher xi appetizing, ma tajjeb żgur ġili għamiltu.
ġejt nirranġa r-rota, basikament kif qed taraw reġgħet inqalat il-katina, kont ġejja lura mix-xogħol u vera offendejta r-rota x'kelli nimxi nofs it-triq insomma mbagħad. Basikament irid naqla di, għax inqalat minn hawnhekk, irid naqla di, għandha vitaw u hemm taħt u nerġa' npoġġiha f'posta. Għana fejn ħanitfaqhom. Mela, ħanipretendu li maddewx il-ħadd tnejn li maddewx 4 ijiem mill-aħħar klip li rajtu l-lum 4 sewwa. Bħalissa tinsajjar qed inħalli il-bolognese itektek fuq in-nar bħalissa għaliex ħaniklu ħaġin u vera ċitata biex niklu ħaġin naħseb ilni kważi xahar ma nikol ħaġin għamilt ħafna. As usual, jekk ġirajt il-vlogs tiegħi tafu li meta nagħmel bolognese nagħmel veġ kbira biex nifriża għal darba oħra. Issa imma ħanibda nipprepara il-breakfast u l-lunch għal għada u għat 3 ijiem ġejjin insomma eżin il-breakfast. Mela daw l-overnight oats lesti. Għamiltilhom it-tuffieħ u naqasina minn iktar sina minn fuq u il-flaked almonds. Dinner served. Da tiegħi għamilt penne brown. Daniel. Sejli x'taħseb hi, ilhom ma jarawk. Jiena talbuni li jridu jarawk fuq YouTube bin-nies. Salid li ħanamel għall-lunch għada ma tantx ħajkun colorful għax ħafna ħdar, imma qattajt naqas spinaċi, bżar aħdar, ħjar, radish u ħanamel botton ta' żejt. Daw l-affarijiet li kelli fil-fridge to be honest u fil-pantry. Bad ħanamel honey mustard dressing. Ismu qudiem il-kamera għax għandi surprise. So, il-lejla irrit nifilmja l-bicċa tal-video tal-Olanda u to celebrate 1 year l-Olanda ċajċi ħarra. Probabli tafxini. Tom Push! Għaskont naf? Ija naf kont umur tal-Bertajn wara l-ġim, imma kienet ix-xita u kelli nitfaħ fil-basket u weħlit li mal-plastik. Imma wija. Għana Tom Push għal-lejla. Imma wara li nifilmja l-bicċa mbagħad. Nihduha. Jekk qed taraħ ma kollha li jeda. Zik. Għanidu sa? Li hemm x'issa. Lejna nkompli nagħmel is-salad. To be honest qed nitħajjar għax ħafna tistaqsuni so qed naħseb it would make a good video idea. Li nagħmel video just 7 ijiem nurikom x'insajjar u x'nipprepara meal prepping u hekk. Forsi intikom xi idea jew hekk. So jekk tkunu interessati, please let me know fil-comments. Imma għallum il-video ħanħalliħaw għaliex m'għandix iktar affarijiet interessanti x'niffilmja. Għaliex issa irrid imur nifilmja l-biċċa għall-video tal-Olanda li ħadkunu rajtu qabel dan. Suppost kelli nitfgħu la Sunday, imma la kelli ċans neditja, la kelli ċans niffilmja. It's been a hectic month. Il-lejl it-tajjeb inkellimkom jekk mhux għada il-ġimgħa jekk mhux il-ġimgħa sibt. Hello, ħanivlogja mill-mobile dil-biċċa għaliex qiegħda x-xogħol, ċe bħalissa minn xogħol qed nimxi. Imma llum il-ħamis, sew l-għada tal-klips tal-bieraħ, u ma ġibx il-kamera miex, ma konx qed nippjana biex nivlogja llum, però qed ħankellimkom naqra. Sorry, ovvjament il-biċċa tal-klip ħatkun daqsxejn bouncy għax mhux bil-kamera, so m'għandix stabilizer. Imma l-bieraħ minn għalija, jekk mhux sejra żball, semmejt li this week ħajkolli l-ewwel yearly review tiegħi u kelli il-review dal-għodu mal-manager, mat-team lead insomma, għax in the IT world aħna jidulhom team lead. U vera marret tajjeb, vera kuntenta, vera rċivejt feedback tajjeb. Ovvjament, we went through tipo my own evaluation li ħallejt fil-dokument u qabel ma most of it u tipo bibda jgħidli li vera
I surprise demek, tipo vera mor tajjeb dis-sena. U kelli ħafna feedback tajba wkoll mill-team members għax saqsihom u saqsa speċjalment lin-nies li ħdimt magħhom dirett fil-proġetti. U qalulu li vera nistinka u jekk ħamel xi ħaġa insomma ħanamilha sew u thought out well mhux ġust kemm nagħmilha ġust biex ngħid għamilta u li nieħu x-xogħol bis-serjetà. U qalulu li tipo they were impressed kemm nikkontribwixxi fil-meetings, kemm tipo nagħti l-opinjoni tiegħi anke fil-feedback li ħalluli fuq il-merge requests jew peer reviews insomma. U bdejdu li tipo mhix normali għal xi ħadd li għadu fil-bidu tal-karriera tiegħu u għadu daqshekk żgħir u hekk. So kif qed taraw vera kuntenta għaliex mhux jiġifieri għax ma stennejtix, għax ngħid il-verità I'm a hard worker u I try to push myself to be better u anka provide inkabbar naqra iktar il-konfidenza wkoll fl-abiltajiet tiegħi u mhux I put myself down u hekk għax I mean kif diġà ġiliet fil-vlogs meta ġejt hawnhekk u dħalt fil-kumpanija kont ħassejt nintimidata ħafna li xi-tim tiegħi qegħdin 12. Kollha irġiel kbar fl-età fis-sens ġifieri għandhom ħafna esperjenza fl-industrija. Jiena kont imdorrija naħdem f'team fej il-maġġoranza tan-nies kienu kważi below 30. Allura tipo kollha kellna inqas minn 10 years of experience. U insomma meta dħalt fit-team ħajket wow, jien vera ma naf xejn ħdejdaw. Insomma l-fatt li nirċievi l-feedback daqshekk tajba, wow, it made my day u għalli li kieku ma kienx għalija l-proġett li ħdimt fuq ma konniex nirxilna nlestuh u ma kienx ikun on the stage. So, hekk ġast qed nifraħ u ma rridx nistema' li qed niftaħar jew hekk ta' imma ma tantx nitkellem fuq il-karriera tiegħi għax nibżal li tkun boring għal ħafna minnkom. Mela forsi tkun encouraging għax naf li hawn xi tfajliet oħra speċjalment jew anke subiel insomma li seguni li qegħdin fl-industrija tiegħi wkoll. So forsi it inspires other people, specialment jekk għadkom tibdew fil-karriera tagħkom. Don't be afraid to speak up, tipo that's what will set you off from others. Jekk billi għadkom żgħar u jiena billi għadna żgħar għandna ħafna x'nofru xorta waħda u f'kull aspett tal-ħajja, mhux ġust fil-karriera u fl-industrija tagħna biss. Naħseb x'inhi l-karriera tagħkom, jekk għadkom fil-bidu normalment dejjem inħossuna naqra intimidati u li noqogħdu attenti għax Mardux naqra ċajt specialment. Anyways, just wanted to put that out there. Anka just għalija to look back on. Jekk in 5 years time meta nkun senior developer. Ġejt nimxi jissalix. Illum vera kont busy wasalt hawnhekk. Naqra aktar tard mis-7:30 għaliex xtaqt nqum kmieni u nibda u lessejt ħafna affarijiet sal-lunch u kellna diskussjoni vera interessanti fil-lunch għadna nqogħdu niddiskutu fuq US politics u just EU politics u in general hekk sasi oħra morru dar mbagħad immorru il-gym. Hello nies, it's a new day. Illum il-ġimgħa u llum work from home, però lesta mix-xogħol u kif qed taraw ħirġa għaliex irrid immur nibgħat Vinted package għaliex beħejt xi ħaġa fuq Vinted u wara ħammur nixtri għaliex illejla ħammurru s-sinema u ħanixtri nara snacks għas-sinema u ħammur bil-mixi għaliex illum rest day. So to get those steps in ħammur bil-mixi, però xita wkoll so naħseb ħajkolli nieħu umbrella għax inkella nispiċċa insir qasra. As you can see, temp disaster. Ma nafx meta ħajkonna naqa' xemxin. Hello, so I'm back home u ħanurikom xi snacks xrajt. Mela. Iżda daw sewwa nażlu minnhom mhux nieħdu kollox. Għaliex għalkemm, ovvjament, nieklu healthy and nutritious u hekk during the week, we need our cinema snacks. So, dawn huma lentil chips li xtrajtom għalija, ġibt flavor differenti d-darba pal-sweet chili għax l-ħar darba doqsta paprika u ma kienu xej speċjali, so għed forsi daw kunu n-entjeb. U daw pers li lentil chips huma higher in protein. Ovvjament xorta highly processed, ġifieri jara taħsbu. Imma l-inqas hekk il-macros u nutrienti huma naqra ħjar milli chips normali. U da 100 grams
dawn 70 grams il-pakket, imma 100 grams fih 26 grams of protein li naħseb veru tajjeb. Ġibt dan għal Daniel, fatta ħanitfgħu fil-freezer imma jibsa. Dan għal Daniel għal Daniel daw, u dawn għandhom 50% less fat. So daqqa xej aħjar ukoll. Mbagħad rajna daw addicting, ġifieri toqgħod attent għax minn għalik ħadu waħda u tispiċċa tu pakket sħiħ. Xtrajt daw għax Daniel talabni xi ħaġa tal-milka. Dawn huma milka u dejn bħal qaldi u kellu il-blueberries vera rħas. Daw nofs kilo kienu xi 3 euro. So xejn blueberries friski għax jiena nħobb ħafna l-blueberries u xtrajt kwark biex nieħdu issa. Nagħmel snack naħseb. Irrid nara naqra x'ħan jkoll il-komplement tal-ġurnata x'bħalissa qed nitrekkja il-calories u ovvjament I need to factor in daw il-lejla. Probably daw. So irrid nara naqra. Hello, on the way għas-cinema. Ħamorru naraw Bad Genius jismu. Ma tantx nafu fuq u again ħabba subscription aħna. Just naraw il-films li hemm u l-inqas wieħed li jidher ħażin. Jekk ma ġurna xejn mor naraw. Actually m'għandix idea jekk hekk xi ħsibna fuq We Live in Time. Fil-vlog ta' Malta kont qed li ħammor naraw We Live in Time meta nerġgħu niġu hawnhekk għażin wara l-holidays. U morna insomma, Camp Kate. Jekk hawn xi ħadd li raħ, please għajduli jekk kif tgħid? Emozzjonajtux ruħkom. Daniel għalta kemm daħħa kbija, kont l-unika waħda li qed nibki fis-sinema. Issa nitfa' ritratt għax ħadd li ritratt. Ma vera kien sabiħ imma Florence Pugh u Andrew Garfield ma bini vera għamlu xogħol sew. U hekk vera ħadd gost naraħ. Hello back home. Daniel qed jilgħab Harry Potter bħalissa. Just a review ta' malajr fuq il-film. Again, jekk ma qabattunix rajna Bad Genius. We went with zero expectations u onestament vera kont impressjonata. Vera kien tajjeb il-film. It deals with a lot of real issues li għandhom xaqs moviment il-flus u fej jistgħu jwasluk. U vera robni vera it makes you think. Apart li it's enjoyable to watch. U l-atturi vera kienu tajbin. Anyways, 10 on 10 u definitely recommend li tarawh. Next week nasib mmor naraw Flight Risk ta' Mark Wahlberg. Ta' Mark Wahlberg, għaxajna trailer kollu vera jidher tajjeb. Jiena ħamur nasel u naħseb ħana minn naqra xogħol fuq il-laptop qabel ma jsir ħin għall-irqat u volja diġà 9:30. So, nkellmkom għada. Mela llum is-sibt. U kifet taraw, I am dolled up għanrikom xilli xej ta' barra minnaw. Dan kienet tużuli uħti u veri li ma nilbsu u sibtu fil-gwardarob ma ta' kontet nirranġa naqra u għet ħanilbsu l-lum. U ħanilbsu ma din il-kot għax veri qabel il-jeans l-swed li nilbes il-soltu u I put on some chunky hoops l-lum. U għamilta xej xari u koll wara l-ġim għax xsiltu ejja ġdallu morna l-ġim. Ma filmjajt il-ġim, to be honest, għalix etni pjana għalix fuq Instagram kien hemm min saqsili li nagħmel video just nurikom a week of training u nħodkom tipo l-ġim kull darba li mmur. U nurikom naqra x'nagħmel u hekk. So jekk hawn nies interessati fuq YouTube ukoll, please let me know. Issa ma bħalissa satejn 20, so rrid nitlaq daqta għalix xi 3:15 jisu irrit inkun najmejħen, it-train kull ma 21 minutes, pero għandi bżon għaddi ċentru qabel għalix jinqosni nixtri xi affarijiet oħra għal-ħabiba tiegħi li għandha l-birthday, għalix għalhekk sejra najmejħen biex iċċelebra l-birthday tagħha u qed ħanurikom daqsxejn il-card li xtrajtilha vera rajta tad-daħk. Ġabiba tiegħi wkoll tipprova tmur tiġri wkoll like she's trying to get into running u malli rajta vera tħakt. So di ktibtila issa, so ħana laqa. U jonqosni nixtrila gift bag u xirgali oħra. Xtrajtila da last week, bażikament teapot b'kikra għaliex tħobb ħafna t-te, so xtrajtila dik minn ħejma. Issa nixtieq immur nixtrila a nice herbal tea minn jew Holland & Barrett jew il-biraħ meta kont qed nimxi lura wara s-sinema rajt ħanut. Nixtieq nixtrila wkoll xi cookies mill-market stand. U l-aħħar ħaġa she's moving issa minn najmejħen għal ximkien ieħor. So forsi nsibla xi ħaġa għall-kamra tagħha because she's renting a new room. So jew xi pot sabiħ
Ma nafx tinara sandur naqra ħwienet għalkemm ma tantx għandi ċans għax si oħra tiġi train imma issa naraw x'inlaħqu. Imma that's the plan. So, tlaqna. Hello, so għadha fuq train u ħafna nies imma mhux ħatikla so ħanurikom xi xtrajtilha. So, xtrajtilha datte inixli nsib wieħed ginger cinnamon naħseb ħajġobha għax trid is-cinnamon is for designer. Cookies xejtilha tnejn. Waħda chocolate u waħda white chocolate għannat imma tal-oats. Xin sib dan il-plant pot li vera ġobni vera ħelu nispera ġobba kien hemm tal-kullu u waħda u nispera li ġobba dallu għaxina vera ġobni rajtu very summery u iktar summer girly. Bħalissa insomma ħedha fuq train u nixi naqbad it-train li I was hoping li naqbad naħseb ħana zalamek xi 23 but għamur il-drink u għana nqodu nduru najmejħen u għek u in the meantime ħanqot naqra għax il-train nofsija li xsibt li kienet 21 minutes imma action nofsija u dan lajtu għal-miliet minna toħti u vera kontu li biex naqraħ u da xar vera ma sibt xans naqra u naħseb kif video għadbu għali xi 5 tim biex nlestih għaliex il-goal tiegħi u li nlestih da xar. Il-temp not the best to be honest. Grey, xari, infatti asħaq il-blow dry li għamilt fih. Għanqot naqra. Hello, we're here. This is Natalia, everyone. She's Polish, and tomorrow it's her birthday. Do you want to tell them how old you're going to be? We have drinks. We got Aperol Spritz. So cheers to you. Cheers. Okay, so it is open. So we have drunk our Aperol Spritz, and now we saw this on our way, and we're going to have it. Okay, so we're going to try it. It smells so good. They burnt the top as well. Good. But I expected it to be more warm. Oh, so that's warm. I think it's the apple that's warm. Oh my god, it's so good. So basically, it's an apple crumble with, I think it's vanilla custard. Yeah, I think it's vanilla custard on top. So happy birthday to you. That's my cake. Hello. Wasatlu rad-dar. First of all, vera ħad gost ma' ħabibti she was telling me all about her Christmas plans u xar taħħa insomma x'għandha naqra xi changes going on in her life. U vera ħad gost catching up with her. U konnet nitkellmu fuq Too Good To Go li hija app hawnhekk li bażikament you can get groceries jew ikel minn restaurant u hekk at a discounted price għaliex ikun ħajkun jiskadi jew it's not good to sell anymore. Insomma flok jarmuhom you can get these stuff fuq di app insomma. U kontinni ngħid li nixtieq nuża. Imma eżatt kemm darba xi convinced me biex illum naqbad nagħmilha x'qed vera ħarqbad nagħmilha xorta għadha rridu mmur nixxu il-groceries tal-ġimgħa u hekk tipo nara x'nieħu minn dad-deal u I amend accordingly. U ħaniftuhom f'daqqa. So, l-ewwel ħaġa li tawni di pizza bis-salami, mhux li xidda xi dajba tamma. Good option to have għall-friża meta ninqabdu bla groceries, ikollha l-affarijiet fil-friż. Biex dik kienet €7 ta' din pizza li vera tidher by the way xejn speċjali. So insomma deal, għax ġa għadniju. Da salad illallu minn, pero da pasta salad illallu din. Għallejla. Nistaw namlu damela. L-Allah għaffajt li rridu niklu as soon as possible. Nħallu għamala għala mux xorta u għaw dal-baget, mena u koll. Mena f-kif da. Salad. ħanu għatnejdila biex neħilek salad. Għaw, salad mix. Ħefir. Ma jirqat għalli xaris. Illallu xkinaw. Butir bil-herbs, cheese bread.
onions, dawn nista' nifriżhom. Law il-hops. Ifhem ġibna affarijiet, imma ma tantx affarijiet li nistgħu nifriżaw. Dawn nista' nifriżhom. Verit anka dal-kwart nista' nifriżaw nagħmlu ħalma li xi smoothie xi darba. Mela x'ħan nagħmlu nagħmel ġini di. Kemm għandek ġuħ? La, tnajdlek li hawn l-ikel. Imma jien qedlek li hawn l-ikel. Cut. Anyways, jiena I'm going to call it a day, tipo, ħanitafa fuq is-sufan u ħanuqot naqra, getting good u vera nħugos meta fl-axħar nasal f'dak il-punt fi ktieb fej vera jiġi tajjeb u ġis tkun taqra. So naħseb jena xil n-lestiħa qabel nar il-ġimgħa. So this is how I'm going to spend my night. Bitte, ovvjament. Naħseb ħana il-vloga u actually għax. Onestament, asna f'kam il-ġurnata f'filmi għajtu kam għandi footage, so either ħajkun vera qasir, either ħajkun vera twil. Thank you tal-li rajtu dal-vlog, naf li kien ħafna mixmex u taħwida siħa ta' ġranet. Trying to get back into vlogging b'mod regolari, mux dejjem ikun possibbli għax kolli ħafna affarijiet going on. Imma hopefully narakom video ieħor next week. Għada propju ħan posti għal video li ħatkun rajtu l-ġimgħa l-oħra. So tal-move tal-Olanda u vera daqsxejn nervuża to be honest ta' kif ħajintlaqa għaliex għax bdiet nitkellem naqra fuq Malta u tipo nikkumpara ma' hekk u I hope I'm not taken the wrong way. Sa naraw, imma vera ħadgost nizit jaħdak il-video, vera ħadgost nara l-clips tas sena l-oħra hekk u damel dak il-montage. So anyways, I hope you enjoyed that call u I hope you enjoyed this one. On that note, ħanal il-vlog, tinsewx tħallu like u jekk tkunu tux subscribe, tafsu subscribe jekk ma tafux kif. Kemm torġu minn dal-video, scrolli għaw naqra u naħseb għawek, ximkien għaw, embuttuna subscribe. Dak kollox, lejl tajjeb u il-ġimgħa tajba.